F'konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-ħamis filgħaxija l-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar li kien talab lil Angelo Farrugia biex jirriżenja mill-kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament. U dan fid-dawl ta' dikjerazzjonijiet illi Dr. Farrugia għamel fir-rigward ta' membru tal-Ġudikatura. Hija l-fehma tiegħi li dikjerazzjonijiet simili mhumiex flokhom u m'għandhomx isiru għaliex jimminaw kolonna importanti tad-demokrazija ta' pajjiżna. Fit-tmiem din id-diskussjoni tlabt lil Dr. Farrugia biex jerfa' responsabilità ta' din id-dikjarazzjoni u jissottometti r-reżenja tiegħu minn deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, Joseph Muscat ara ittra mibgħuta minnu lil President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Azzopardi wara konverzazzjoni illi kellu ma' Angelo Farrugia nnifsu fil-preżenza tad-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Tony Abela. Il-mexxej Laburista qal illi Angelo Farrugia aċċetta t-talba tiegħu u rriżenja mill-kariga b'seħħ immedjat. Żied li b'sens ta' irġulija u lealtà lejn il-Partit Laburista, Angelo Farrugia laqa din it-talba u refa' ir-responsabilità billi irriżenja minn din il-kariga filwaqt illi assigura l-lealtà assoluta tiegħu lejn il-Partit Laburista. Joseph Muscat irringrazzja lil Angelo Farrugia għall-ħidma tiegħu bħala deputat mexxej. B'sens ta' irġulija u lealtà lejn il-Partit Laburista laqa it-talba tiegħi u refa' r-responsabilità billi rreżenja minn din il-kariga filwaqt li assigura l-lealtà sħiħa tiegħu lejn il-Partit Laburista. Nirringrazzjah talli mexxa b'dan il-mod u tas-servizz li ta' b'ħidma inkondizzjonata bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament. Ma nistax ma nosservax li matul dawn l-4 snin u nofs gawdejt mill-lealtà u appoġġ sħiħ minn għandu. Joseph Muscat qal li huwa informa lil President tal-Partit Laburista li issa il-post ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament jinsab vakanti. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, Joseph Muscat spjega kif minn issa l-qoddim se jimxi l-proċess biex jimtela il-post ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament. Dan jfisser ukoll li l-kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament ġiet vakanti. Għaldaqstant, se nkun qed insejjaħ konferenza ġenerali straordinarja għal nhar il-ħamis 27 ta' Deċembru u l-ġimgħa 28 ta' Deċembru 2012 sabiex jiġi elett deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament. Joseph Muscat spjega wkoll li minħabba li żmien se jkun ftit jinbiżbot mill-elezzjoni ġenerali intalbet deroga miż-żmien tan-nominazzjonijiet kif mitluba mill-istatut. Minħabba li ninsabu ftit jinbiżbot mill-elezzjoni ġenerali qed nipproponi li jkun hemm deroga miż-żmien tan-nominazzjoni kif mitluba mill-istatut. U għalhekk in-nomini jintlaqgħu bejn għada il-ġimgħa 21 ta' Diċembru u s-Sibt 22 ta' Diċembru. Eleġibbli għal din il-kariga hemm il-membri kollha tal-Grupp Parlamentari u l-membri parlamentari Ewropej. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat semma kif fil-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista qabel il-konferenza tal-aħbarijiet mod unanimu għadda vot ta' ringrazzjament lil Angelo Farrugia għas-servizz illi ta'. Partit Laburista mhux talli kien maqut, talli għadu maqut u ħajibqa' maqut u ħajuri b'dan il-proċess il-sens ta' għaqda li tipprevali.